Il-kap nazzjonalista Adrian Delija irrid itajjar ras l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Kiteb dan l-editorjal ta' The Malta Independent li nnota kif wara l-inkjesta Egrant ikkonfermat li saret gidba ċertifikata fil-konfront tal-Prim Ministru Martu Michel Muscat u familtu, il-maġġoranza assoluta tal-popolazzjoni Maltija trid li xi ħadd jiġi kkastigat. Simon Busuttil u 11 il-deputat li qegħdin jagħtu l-appoġġ tagħhom qegħdin f'battalja miftuħa kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija li s'issa għandu l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati u l-istrutturi interni tal-Partit Nazzjonalista għax Busuttil qatt ma kien jistenna li Delija se jitolbu biex jissospendi ruħu. Editorjal ta' The Malta Independent fisser is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista bħala donna armata magħmula minn żewġ fazzjonijiet fi gwerra ma' xulxin. F'Settembru Adrian Delija jalaq sena fit-tmexxija u kien qed jipprova jagħti impressjoni li l-Partit Nazzjonalista huwa mqut. Iżda l-maskra waqgħet il-ħadd, żied l-editorjal, meta neħħa lil Busuttil min kellem għall-governanza tajba u talbu jissospendi ruħu mill-partit. Din kienet sitwazzjoni inevitabbli. Il-Partit Nazzjonalista ma jistax jispiċċa f'sitwazzjoni fejn l-eks kap nazzjonalista ikun aktar importanti mill-kap, żied l-editorjal. Sostna li s-sitwazzjoni mhix tenibbli kif wara kollox hija l-pożizzjoni ta' Simon Busuttil fil-partit. Madankollu il-verità hi li bħalissa għandna sitwazzjoni fejn il-fazzjoni ta' Busuttil u l-fazzjoni ta' Delija qegħdin għajna lajn u sinna l-sinna. Żied jingħad li Delija taħabbat wiċċu ma' rivolta li tista' twassal biex il-partit jinqasam. Fl-istess waqt jingħad li Delija se taġġel fid-deċiżjoni tiegħu, tant li perikola l-pożizzjoni tiegħu fit-tmum tal-partit. B'ironija stqar li d-dar ċentrali mhix kbira biżżejjed għaż-żewġ fazzjonijiet u sostna li l-uniċi żewġ għażliet li fadal huma jew li l-partit jinqasam min-nofs jew jitlaq Busuttil jew jitlaq Delija.